Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. L-ommijiet waqt Tqala jagħtu każ ħafna ta' dak li jkun qed iseħħ lilhom u lit-tarbija. Però naħseb li l-mara għandha tagħti każ tas-saħħa tagħha sa minn meta tibda tippjana Tqala. Huwa ta' importanza li l-mara tkun preparata fiżikament għat-Tqala. Meta l-om qed tikkonsidra li tinqabad tqila, naturalment għandha tagħmel xi ċertu check-ups biex jekk ikun hemm xi problemi bħal zokkor, pressjoni, infections, affarijiet bħal dawn, isir il-kura qabel ma tinqabad tqila. Dik importanti. Pereżempju, jekk il-mara tkun tpejjeb, idealment twaqqaf it-tipjib qabel ma toħroġ tqila, għaliex fit-Tqala iktar isibuha diffiċli biex jaqtaw is-sigaretti. Rigward injections, idealment, il-mara tkun ċerta li ħadet l-injection tar-rubella li din insibuha fil-injection jgħidu l-MMR, ukoll jekk ma kellix ġidri r-riħ, tista' tingħata l-injection biex ma jaqbadix il-ġidri waqt Tqala, għax din jista' jkun hemm konsegwenzi mbagħad fuq it-tarbija. Hawnhekk qed insemmu li l-omm għandha tagħmel vista ħalli tkun ċerta li ġisimha hu preparat biżżejjed biex jilqa' tarbija. Iżda kemm importanti li anke emozjonalment il-mara tkun ippreparata. Huwa importanti ħafna li l-mara tkun ippreparata emozjonalment għalkemm diffiċli u dejjem ħa jinqalgħu ċertu emozzjonijiet, hemm min il-pazjenti jaqbduhom qisu anke dwejja u jikbu ħafna fit-Tqala. Hemm aħna importanti li nserħulhom rashom li dawn huma sa ċertu punt normali. Importanti wkoll illi jkun hemm support għall-om, idealment il-partner u tkun within a family unit li ħajtu għas-support. Jinqalgħu problemi oħrajn għax il-mara forsi tinkwieta li ħatitlef l-impjieg tagħha, ġifieri idealment jiena naf li ċertu nisa pereżempju jkunu jaħdmu f'ċertu xogħol fejn ma jġeddulhomx pereżempju maternity leave jew jafu li jridu jieqfu mix-xogħol pereżempju. U dik infisha ħadd ikkawża ċertu ansjetà fl-ommu. Fi programm ieħor semmejna l-pressjoni għolja. Mara li tkun tbati minn kundizzjonijiet kroniċi bħal pressjoni għolja, id-diabete u problemi fit-tiroide għandha tiddiskuti sew mat-tabib ħalli Tqala tkun ippjanata b'mod li la tkun ta' ħsara għall-omm u lanqas għat-tarbija. Mela n-nisa li jbatu problemi kroniċi importanti lejjem illi kemm jista' jkun il-kondizzjoni tkun ikkontrollata qabel biex kemm jista' jkun ma jkunx hemm problemi fit-Tqala. Issa din hija sitwazzjoni fejn hemm ħafna problemi kroniċi u wieħed irid jindividwalizza il-kura. Pereżempju, ħanantik eżempju, nisa li jbatu pereżempju b'depression jew mart mentali, kemm jista' jkun ikunu qed jieħdu l-inqas doża ta' mediċini u kemm jista' jkun tip ta' mediċina waħda, pereżempju, biex ma jkollokx problemi fit-tarbija. Nies li jbatu ċertu kondizzjonijiet bħall-ażma pereżempju qed insemmu problemi kroniċi, għandhom komplu jieħdu il-kura, dejjem jitkellmu mat-tobba tagħhom biex ma jkunx hemm problemi jew is-sitwazzjoni tiggrava waqt Tqala. Hemm ħafna kondizzjonijiet bħal pereżempju ulcerative colitis jew Crohn's disease li nsibuhom fit-tfajliet li għadhom irid ikollhom familja fejn ukoll wieħed irid jieħu l-kura l-inqas kura li hemm bżonn
biex ma jinqalawx problemi waqt tqala. Kull mara li tkun trid issir omm għandha tbiddel l-istil ta' ħajja tagħha sa minn qabel ma t-tarbija titnissel fil-ġuf. Jekk mara tpejjeb, din għandha tieqaf tagħmlu. Anke x'tip ta' dieta tikkonsma jista' jaffettwa tqala. Naturalment nisa li jpejpu, idealment għandhom jieqfu jpejpu qabel ma joħorġu tqala. Dik hija one of the major things li għandha tagħmel l-omm li qed tikkonsidra li tinqabad pregnant. Naturalment, jekk mara għandha l-problema ta' drogi jew il-vizzju tax-xorb, importanti ħafna illi jew tmur id-detox u ma tkunx qed tieħu droga, u jekk tkollha problema tal-alkohol dina nafu li jikkawża ħafna problemi fit-tfal, u importanti ħafna li l-omm ma tixrobx alkohol waqt tqala kollha. Tikka aktar dwar saħtek. Eżerċizzju fiżiku li kull ma jmur qed dejjem iżid fil-popolarità huwa l-użu tar-rota. Iċ-ċikliżmu huwa eżerċizzju li jbaxxi l-pressjoni kif ukoll isaħħaħ il-qalb. Fil-każ ta' persuni anzjani, saħansitra jidher li l-użu ta' spiss tar-rota ibiet anke r-riskju ta' attakki tal-qalb. Riċerka li saret fl-Iskandinavja għenet biex aktar nies b'mod partikolari anzjani bdew jużaw ir-rota biex imorru minn post tal-ieħor. Kampanja ta' informazzjoni spjegat mhux biss il-benefiċċji marbuta mal-qalb, iżda semmiet benefiċċji oħra, fosthom il-ħarsien tal-ambjent u l-effiċjenza. Wieħed għandu jagħmel u jipprova kemm jista' li jibda jdaħħal l-eżerċizzju fiżiku fil-ġurnata tiegħu. Qatt mhu tard, rispettivament mill-età. Tikka aktar dwar saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.